Jiena ovvjament għandi l-ikbar rispett u kelli l-ikbar rispett diġà lejn Jean-Pierre De Bono, issa iktar minn qatt qabel mhux lilu biss għax kien hemm diversi oħrajn ukoll illi kemm f'dak id-distrett illi minnu fih, anzi ma ngħidx qabel, kienu diġà urew id-dispożizzjoni tagħhom u l-lealtà assoluta lejn il-partit illi dak illi jiddeċidew in-nies it-tesserati issa mhux il-Kunsillari biss, imma l-maġġoranza l-proċess demokratiku illi kont semmejtu jiena ħafna drabi qabel issa ħajtwettaq bil-ġesti ta' xi ħadd bħal Jean-Pierre De Bono u l-kandidati tagħna fuq dak id-distrett illi verament mhux qed iħarsu l-interess tagħhom personali, verament qed jifhmu illi dan is-siġġu mhux siġġu tagħhom imma siġġu misluf, siġġu rappreżentattiv tal-votanti li jridu jwaslu l-leħen tagħhom fil-Parlament u jifhmu wkoll illi f'dan il-mument il-Partit Nazzjonalista jeħtieġ li jkun hemm dan il-pass li jmiss issa illi il-kap tal-Partit Nazzjonalista isir ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni. Jekk nagħmlu verament il-politika tagħna mhux biss bażata fuq il-valuri, mhux biss ispirata mill-prinċipi, imma illi ma tkunx politika ta' mibeda, naħseb illi bnies bħal Jean-Pierre, bnies illi fil-Partit Nazzjonalista fil-kwieta u fis-silenzju, għax vera u ħafna fuq is-social media, vera jkun hemm min ikun irid forsi jesprimi ruħu imma l-miettu l-elluf l-oħrajn illi fil-kwiet, fis-silenzju jibatulek ittra. Qed nara litri, kont insejt nara litri li nkitbu bil-bajro u bil-lapes, tirċivi jitri kuljum, tirċivi messaġġi kuljum u taf x'inhuma daw mhux bżonnijiet dawn huma in-nies in-nazzjonalisti, nies Maltin illi jridu jgħinu, illi jridu jagħtu, illi jridu jikkontribwixxu, illi diġà qed iħossuhom għal darb'oħra parti minn dan il-Partit Nazzjonalista. L-istedina tiegħi kienet ċara ħafna ntiża biex twessa dak li aħna ħanitħattu dwaru biex twessa il-firxa ta' komunikattiva li rrid ikun hemm bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni biex twessa il-materji li fuqhom irridu nitkellmu u mhux nifqu fil-formalitajiet immorru nieħdu bidejn xulxin, nieħdu żewġ ritratti ħalli l-medja tkun kontenta u jgħidu wara isset jitkellmu l-Gvern u l-Oppożizzjoni mhux hekk ħanibdew nagħmlu l-politika. Impoġġu bil-qiegħda għalhekk l-istedina u naraw x'inhuma l-prijoritajiet. Min-naħa tagħna mhux biss li l-Gvern dejjem ikunu li jagħmel l-aġenda tal-partit, tal-politika u tal-pajjiż, imma li nkunu aħna u ngħidu isma' aħna fuq il-morali fejn qegħdin. Qed naqblu illi il-morali għandhom ikunu morali li m'għandhomx kulur blu jew aħmar, semmejta ħadar u aranċa wkoll. Naqblu jew ma naqblux. Ejja niddikjarawha, aħna ħaniddikjarawha.